Kristu il-bieraħ u llum. Il-bidu u tmiem. L-Alfa u l-Omega. Id-dawg ta' Kristu. Dis-sena wasal għantat numerus ta' dugti f'Malta. Ġew imsejħin bisimhom u l-koll għażlu jissieħbu f'dan il-vjaġġ. U għalhekk il-qniepen iħabbru, il-glorja u l-alleluja jitkantaw. L-Knisja tifraħ b'ħajjet il-mulej li għadha tidħol fir-realtajiet tagħna ninsabu fejn ninsabu. Magħna dawk individwi li l-ilma seħibhom f'din il-familja mill-istess missierna tlibsu b'ħajja ġdida. L-istess spirtu li qajjem il-Kristu mill-imwiet ingħata lilhom fil-Griżma. L-istess spirtu li ħareġ id-dixxib imjasra bil-biża'. U fl-aħħar, l-ikla tal-mulej li f'dan il-lejl qaddis gawdewha magħna għall-ewwel darba dawn ħutna. Bil-preżenza tiegħu fina, nittamaw li aħna wkoll inkunu dawg fid-dlam, inħabbruh, infaħruh, inħallu l-Ispirtu joħroġna minn qoxritna biex ningħataw b'imħabba lil proxmu, imwieled mill-istess missier.